Xombu Ħaġar inħatar direttur artistiku ta' Teatru Malta. Teatru Malta hija inizjattiva tal-Baġit u l-Gvern alloka aktar minn 170,000 euro f'fondi. Flus li se jintużaw għal proġetti kulturali u aktar kampanji dwar it-teatru. Fejn din id-darba t-teatru se jmur għand in-nies. Irridu nikkollaboraw ma' entitajiet li ġajem, ma' l-EMKAS, ma' l-Università ta' Malta, fejn jidħol l-iskola ta' teatru jew nkella. Però rridu wkoll niġbdu aktar udjenzi differenti jew mmorru aħna hemmhekk. Dak huwa parti mill rridu nagħmlu nikkollaboraw ma' festivals ta' tfal li diġà hawn. Biex intażel id-direttur artistiku l-Kunsill Malti għall-Arti ħareġ sejħa internazzjonali fejn b'kollox daħlu 25 applikazzjoni li 3 biss minnhom kienu applikanti Maltin. Il-proċess tal-għażla kien fidejn il-manager tat-Teatru Nazzjonali ta' Wales Michelle Palmer li baqgħet impressjonata bit-talenti tal-artisti Maltin. Fi kliema, Xombu Ħaġar għandu viżjoni u ħiliet eċċellenti biex ikun l-ewwel direttur artistiku ta' Teatru Malta. Opinjoni li ntlaqat b'sodisfazzjon minn Albert Marshall, iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti. Kien hemm applikanti li kellhom esperjenza diretta ta' kif jittella t-Teatru New York. Dawn huma il-kompetituri li ħabtuha magħhom il-kandidati Maltin. U il-fatt li intażlu il-Maltin aktar mill-baranin għalija huwa ovvjament ta' soddisfazzjon kbir. Xombu Ħaġar tkellem kif li rwol tiegħu ta' direttur artistiku se jaħdem biex aktar persuni jsiru jħobbu t-teatru u biex jiddakru artisti ġodda. Ir-rwol tiegħi huwa dak li l-għonet rrid nisma' l-iskopu li nikkollaboraw ħafna mas-settur teatrali, mat-talent li għandna biex ikonna artisti differenti li jagħmlu xogħol ġenerus għal udjenzi differenti.